Kienu b'kollox 9516 student li matul din il-ġimgħa rċivew ir-riżultati tal-eżamijiet taċ-ċertifikat tal-iskola sekondarja u tal-matrikola, iktar magħrufa bħala lej u low levels. Dario Pirotta, direttur tal-Bord tal-Medsek, il-bord responsabbli minn dawn l-eżamijiet, ikkonferma li analiżi dettaljata tal-istatistika preżentata turi li 4019 il-kandidat resqu għal dawn l-eżamijiet. Spjega li kienu 808 student li għamlu 6 suġġetti rikjesti sabiex jidħlu l-università. Minnhom 382 irnexxilhom jikkwalifikaw għal dan iċ-ċertifikat tal-A-levels, jiġifieri 47% minnhom. Dan ix-xejjen rapporti li deru fuq mezzi tax-xandir oħra li spekolaw li kienu biss 34% jew wieħed minn kull 3 tal-istudenti li ġabu dan iċ-ċertifikat. Peress li issa student jista' jaqsam l-eżamijiet fuq medda ta' sentejn, kien hemm ukoll 1017 il-student li għadda minn eżamijiet separati u bekk ukoll ikkwalifika għal ċertifikat tal-matrikola. Biex b'kollox 1399 kandidat ġabu l-kwalifika meħtieġa biex jidħlu l-università f'din is-sessjoni. L-iktar suġġetti popolari f'livell avvanzat kienu l-Ingliż li għalih poġġew 867 student, il-Bioloġija b'635 student, il-Malti li poġġew għalih 594 student u l-Pure Maths b'494 student. Meta wieħed ħares lejn ir-riżultati tal-O-levels, l-istatistika ppubblikata mill-Bord tal-Medsek turi li l-marki sabiex wieħed jgħaddi mill-eżamijiet kienu relattivament għoljin u ġie reġistrat titjib fit-suġġetti ewlenin. Kienu kważi 70% tal-istudenti li għaddew mill-Ingliż li ġabu marka bejn 1 u 5, 68% fil-Malti, kważi 55% fil-matematika u 67% fil-fiżika.